Serata speċjali Lejla l-om ta' din il-fellowship ta' din il-knisja, l-om spirituali Mariella ħat indirizza il-poplu tal-Mulej u ħat kellem lilkom. Naf li hemm bosta minnkom li tħobbu tisimgħu il-Mariella iktar milli tisimgħu lili, mhux fair dak huwa dnub serju. Imma għalija nieħu pjaċir meta l-aħwa jew xi ħadd jgħid li pastor nieħu pjaċir nisma' l-Mariella jew nippreferi l-Mariella. Infatti għalhekk iż-żewġ ta' preferejt Lejla jiena. Amen. Mela għatwa ċabċipa bħala l-om ta' din id-dar. L-ewwel qed nixtieq nibda nitlob il-Mulej u ngħidlu grazzi li rġajt ġibtni fid-dar tiegħi. Li hija d-dar tiegħek Mulej Ġesu bil-grazzja tiegħek. Nixtieq nirringrazzjakom issir f'isem Ġesu Kristu li rġajt rajt il-ħuti minkejja dak li jipprova jagħmel ladu inti dejjem iddawru tal-ġid Mulej Ġesu. Nitolbok Mulej, Papa, f'isem Ġesu Kristu illi tgħinni biex inxandar din il-kelma, din l-esperjenza li inti permettejt li jkolli Mulej Ġesu. Tolbok tgħinni biex ngħidha kif inhi Mulej, la nżid u lanqas innaqqas. Il-verità tal-kelma tiegħek Mulej. U nitolbok li tibgħat l-anġli tal-Mulej jiċċirkundaw dan il-post Mulej Ġesu biex jgħinuna u norbot kull xkil tal-għadu f'isem Ġesu Kristu li ma jirnexxix. Għal dan nixtieq nitolbok f'isem Ġesu Kristu. Amen. U alleluja. L-aħwa aħna nafu li l-kelma Alla tajt li l-bniedem Alla jgħaddi minn ħafna provi. Imma minnhom il-Mulej joħroġna rebbieħin kollha. Amen. Alleluja. Nitlobkom bħalissa aħwa tagħmlu ġest. Tieħdu nifs qawwi il-ġewwa u l-barra. Il-ġewwa l-barra. Immaġinaw l-aħwa kif tħossukom meta tiġi biex tieħu nifs u n-nifs ma sibux. Daqs 15 ilu mort il-poliklinik biex nieħu nebulizer. Ġili mort għax it-tobba it-timbrawni asthmatic. U di darba ġejt lura d-dar u minkejja li ħadd in-nebulizer għal xejn in-nifs ma stajtx insibu. Bla nifs ma nistgħux ngħixu. Imma l-Mulej huwa n-nifs tal-ħajja. Nirringrazzja l-Alla wkoll għat-tobba li l-aħwa tal-familja li kienu qegħdin miegħi għattilhom ċemplu l-ambulanza. Daqs 15 ilu, 10 ilu. U preferejt illi inċempel l-ambulanza, jċempluli l-ambulanza ta' St. James. Ir-raġuni li preferejt illi mmur privat hija biex nevita il-queue tal-outpatients tal-Isptar Mater Dei. L-ambulanza ma tantx damet ma ġiet, nidħol fl-isptar privat, jagħmlu li t-testijiet u in the meantime qiegħda bil-maskra biex nieħu n-nifs u nisma' li t-tobba jitkellmu. Jiena ħmar minix, tafu l-iskola tallimt kemm trid. Waqt li qed nipprova nieħu n-nifs bil-maskra qed nisma' t-tobba jgħidu pneumonia. Pneumonia hija infezzjoni fil-pulmun li qatt ma kelli u intom tafu naħseb ħali għal min jaf daqsxejn ta' mediċina u daqsxejn skola li 30% tal-pazjenti li jkollhom pneumonia imutu. Ġew ħdejja t-tobba u n-nurses u qalu li ħanibatuk immedjatament l-Isptar Mater Dei. U saqsejthom għattilhom ma nistax nibqgħu, please, biex ikolli individual attention għax naf li jkun hemm ħafna nies. U ħarsu lejja t-tobba u n-nurses
U qalu li naħseb m'intix qed tirrealizza s-serjetà tal-każ tiegħek hux. Mur iġri Mater Dei. Għaliex jekk jaqalalek xi ħaġa bil-lejl, kien se jiġi viċin il-lejl, aħna m'għandniex l-attrezzament neċessarju li inti tkun all right. Batuni bl-ambulanza in St. James u mur Mater Dei. Kien hemm ħafna ambulanzi u l-iktar ħaġa li ma xtaqx huwa li nistenna ħin twil biex jgħiduli, speċjalment meta tkun bil-maskra u bla nifs. Kontili l-emerġenza sija. U grazzi mulej m'għandniex għalfejn semmi l-isem, kelli oħt li qiegħda hawnhekk fostna miegħi il-ħin kollu, ma telqitnix. U bil-maskra u bla nifs kif kont, bdejna nitolbu lill-Alla, il-Missier, fis-sem Ġesu Kristu, għal-favur. Kien hemm raġel, saqsejtu fix ħin ħajdaħluni. U għalli inti kemm ilek hawn? Għatlu sija. Għalli sija. Għalli sija dek dieħla. Għalli hawnhekk normali li daħluhom wara 5 sigħat. Ir-roda fin-natural ma naqsitx. Għax għad kif nista' niflaħ 4 sigħat oħra bla nifs. Ġesu, f'isem Ġesu Kristu. Alla f'isem Ġesu Kristu. Tina favur, konna jien u oħt oħra. Tina favur. Wara ftit minuti li qalli hekk dal-persuna li jaħdem l-isptar, għajtu ismi. Nidħol, jagħmlu li testijiet, jikkonfermaw li bħalma qalu li St. James mit-testijiet kollha li hija pneumonia, infezzjoni fil-pulmun. U daħluni niġri żammewni l-isptar fl-observation ward. Meta tkun fl-observation ward ma jħallukx 24 hours bil-lejl kollox, jihdulek id-dem, jiċċekjawlek il-pressjoni u kollox ma kien hemmx toqboħra fejn setgħu itaqbuni biex jiċċekjaw mid-dem kif jien. L-ewwel lejl tistgħu timmaġinaw illi marqat xejn, ħlief li nirringrazzja l-Alla li minn dak li l-għadu prova jagħmel fil-ħajja tiegħi ħajoħroġni rebbieħa. Għaddini għal-prova tiegħi meta il-kelma Maltija tajt il-baħri tajjeb fil-maltemp u dak li isuq il-vapur, il-kaptan, jrid ikun jaf is-suq mhux meta il-baħar huwa kalm, imma jrid ikun jaf isuq meta l-baħar huwa storm tal-biża u jwassal bitmun dak il-vapur sal-art. U dak il-ħin l-aħwa għat din hija il-prova tiegħi. Dan huwa test. U qabel ma l-oħt ħallietni fit-3 ta' filgħodu fil-ward, arġajna tlabna, faħħarna l-mulej bil-maskra, kanta l-praises kif naf, stajt, naqraw is-salmi u nirringrazzja l-Alla. U nixtieqkom li tibdew billi tisimgħu dil-esperjenza tiegħi u fl-istess ħin ngħidilkom x'tallimt, x'allimni l-mulej b'esperjenza prattika u nixtieqkom li l-ewwel tmorru f'Salm 46, morru Salm 46 u se naqraħħulkom u ħansaqsikom kemm verament temnu li dan il-Salm huwa reali. Dan is-Salm 46 jgħid hekk: Ken u qawwa u Alla għalina. Għajnuna kbira sibnieh fid-dwejja u fil-għawċ. Għalhekk ma nibżax jekk l-art titriet jew jiġġarfu l-muntanji f'nofs ta' baħar. Anqas jekk jgħajtu u jolew l-ilmijiet jew jiteżżu l-muntanji bit-tqanqil tiegħu, il-mulej tal-eżerċiti miegħi u magħna għax fortizza lina huwa Alla ta' Ġakob. Mulej Ġesu għatlu jiena nemmen fik. Dan huwa l-ħin tiegħi li nurik il-fiduċja sħiħa tiegħi. Għax il-kelma tiegħek tajt li mbirkin dawk
li bil-fidi u l-perseveranza u l-paċenzja jiksbu il-wedit. Grazzi mulej tal-li inti sejjaħ l-imbirka għax nemmen u l-għada oħġit tarani u tatni żewġ kodba. Ktib minnhom kien jismu To be wise biex taraf l-schemes of the enemy in your life. U liħor kien fuq il-ġenna. U dawn kienu żewġ kodba li minkejja kelli l-maskra stajt naqra u nissaħħaħ. U dak il-ħin li kontet naqra dawn il-kodba, jiġi persuna li kienet naturalment mhux se nsemmi l-ebda persuni mill-esperjenza tiegħi ta' min intqajt. Jiġi persuna li kienet taħdem f'din il-ward. Ħares lej dawn il-kodba u qalli jiena nħobb ħafna naqra. Tlu tajjeb, qalli ma dawk jien ma naqromx. Qatlu għaliex? Għamilli hekk. Qalli jien naf int min int. Irbat fisem Ġesu Kristu, l-għadu fisem Ġesu Kristu. Temmen f'xej għalli. Dawk huma kollha ħberijiet. Alla ma jeżistix. X'in taqra persuna intelligenti bħalek. U dak il-ħin ftakart fit-tentazzjoni ta' Kristu meta kien fid-deżert. Ma kienx biżejjed li kont bla nifs, bidrib, u n-naħa l-oħra nieħu l-antibiotik fil-vina ħa taħdem malajr. Li sibt lil dal-bniedem jiġi ħdejja u jgħidli temmenx, x'in taqra? Qatlu mulej. Issa huwa l-waqt li f'dan il-maltem kollu nuri l-fidi fik. Għax jien nemmen fik li inti binalla l-ħaju mittalija u fejjaqtni bil-fidi. Unħares lejda l-persuna u għatlu le, minix se nobdi minnek. Għatlu Alla jeżisti, għatlu kif nista nobdi minnek u niċħat l-iktar ħaġa li jien qed ngħix għaliha li nxandar il-kelma talla u nemmen f'qalbi kollha dak li hemm miktub fil-Bibja. Għalli. Bil-lejl jarġa' jiġi ħdejja u poġġa bil-qiegħda ħdejja. Lord, protect me. U għalli mis-se ngħid ismijiet u mis-se ngħid l-istorja tiegħu, naturalment minħabba l-konfidenzjalità. U għalli kif tista' tgħid li jeżisti Alla fejn kien fil-ħajja tiegħi. Ħarist leħ tħassartu. Bdejt inħares leħ bl-għajnejn ta' Kristu. U għatlu inti qed titkellem hekk għax inti mweġġa. Ressa il-siġġu viċin tiegħi. U beda jgħidli l-istorja kollha ta' ħajtu. Għal-glorja tal-Alla l-mulej uża l-skills kollha li jiena tallimt fil-psikoloġija fil-counseling biex kasibes bħal dan nejnu jinqala minn dak l-uġieħ kollu li għadda. Lejl sħiħ jgħidli l-istorja ta' ħajtu. Fl-aħħar tħares lejh u għatlu jien smajtek. Għalkemm inti ma tħassejx li Alla huwa miegħek, ma tafx li dejjem kien miegħek. Għatlu jiena smajtek. Ir-riħ ma nħossuhx ma narawx imma qiegħed. Jien smajtek. Iva qalli smajtni. Għatlu x'għatli li tħobb taqra. Iva qalli. Għatlu mela dawn iż-żewġ kodba fuq id-devices tax-xitan u liħor fuq il-ġenna warrabtom taqromx. Għatlu ma bħalma jien smajt l-istorja tal-bliħ ta' uġieħ tiegħek minn mindu kont tfal sal-lum. Għatlu issa int isma' lili.
Għatlu wedek int li tħobb taqra. Li se nġib ktieb. Għatlu għax jinktib ktieb. Int għalli. Għatlu tal-ħajja tiegħi u x'għamel miegħi il-mulej. U għatlu naf li jint se taqraħ. Għax bħalma smajtek jien, jint obbligat li tisma' lili. Naqraħ għalli. Inċempel niġri Gordon u għatlu ġib li t-testimonjanza tiegħi. Il-lejl ikraħ wisq, kulħadd sejjer. Daħlet persuna. Qatt ma smajt pulmun daqshekk gravi daqs ta' dil persuna mhux se ngħid isimha. Oh Jesus għatlu. Help her Lord. U nisma' l-vuċi Talla għax il-kelma Talla tajt in-naċ tiegħi jisimgħu leħni. Konna qegħdin 12 pazjent fl-observation ward. Nisma' l-vuċi Talla tajli dik il-pazjenta li għadha kif daħlet issa gravissima, naħseb l-iktar waħda gravi. Hija tiegħi. Għatlu mulej qed nisma' sew. Nax tiegħi jisimgħu leħni mhux minn moħħi hu. Qed nisma' sew li din hija tiegħek. U dak il-ħin stess ħassejtni iddispjaċuta fuq l-idea li ċerta Kristjani għajdu li għax bniedem ikollu l-mart għax fetaħ xi bieb. Jo xi finestra bit-Taljan, xi tieqa. Kif għattilkom il-bniedem Talla jgħaddi minn ħafna provi u l-provi jistgħu jinkludu wkoll challenges fiżiċi, problemi ta' finanzi, problemi ta' relazzjonijiet, problemi fix-xogħol, challenges kollha li wieħed jista' jimmaġina. Għax hemm miktub fil-kelma li l-aħħar ta' żminijiet l-għadu jeżawsta lil poplu Talla biex jaqta' qalbu u jitlef il-fidi. U dak il-ħin għatlu l-mulej, imma smajtek sew tajt din miskina daqshekk gravi, asfel qed titkellem, jitijak veru mulej għatlu qed nisma' ċar jien mhux moħħiju. F'daqqa waħda bil-lejl. Olli tidejha hekk u għatlu Ġesu! Ejni! Għatlu grazzi mulej kemm inti kbira xtajtni l-prova li jiena xtaqt li nkun naf li jiena ma kontx qed newden u naħseb imma kien veru. Jidħol persuna oħra. Ħdejja. Bil-problemi tal-pulmun, problemi tan-nifs u ġieħ. L-għada fil-ħodu. Ħares lejja u qalli x'inhu l-iskop tal-ħajja. Suicidal. Tlift is-sens tal-għajxin qalli. Qalli jiena f'ħajti jex tal-ħobi wieħed. Dan raġel u minnu mhux se nsemmi ismu jħobb jirranġa l-karozzi. Qalli minn mindu kell qabadni dawn l-uġieħ fil-pulmun u anke mal-qalb, ma nistax ninżel taħt karozza. Ma nistax nagħmel il-ħobbi li kont nagħmel fil-garax. Marti mejta qalli. Mietet ta' 47 armel. Imdejjaq. Skop għal xi xnejx m'hemmx. U nħares leħ. U għatlu, inti qatt ma smajta l-kelma Talla. Għalli xiex? Għatlu, qatt ma smajt li l-mulej Ġesu ġi għalina fid-dinja għamel dik il-passjoni kien hemm anke salib mal-ħajt. Għatlu biex jeħlisna mill-abbissi tal-infern. Għatlu ħalli naraw wiċċu għax l-iskop ta' ħajjitna f'did-dinja mhux li ngħixu f'did-dinja. Imma li aħna naraw il-mulej u ngħixu għall-eternità f'kuntentizza. Għatlu qatt ma smajthom daw l-affarijiet u sewwet tajt qalli ġieli smajthom daw l-affarijiet. Imma ġejt festemi tal-jiet naqta' qalbi. M'għandix għax xnejx għax ma nistax iktar nagħmel il-ħobi tiegħi. Għatlu x'inhu l-iskop tal-ħajja?
dak possibbli huwa l-iskop tal-ħajja li inti tirranġa karozza. Għatlu kemmi ħajja vojta. Ftakar, għax għandu ċertetà dar raġel. U m'għandix dubju li qudies mar u konferma li. Għatlu ftakar f'dak li inti smajt. Kien kollu rabja, kollu unforgiveness. Ftakar li l-mulej għalinna rridu naħfru li l-xurxin pan maħafrinna u ħalli bekk u d-dimu inkunu sewa. Għatlu ħalli l-għadu ma jibqax imissek iżjed f'dal istadju jġiblek dawn il-ħsibijiet biex jihdok miegħu. Sewet tajt għalli, sewet tajt. Dejt inkellmu ħafna. L-Evanġelu li kont naf fis-sirtulu. U għatlu lest li taċċetta l-Ġesu bħala s-sit u s-salvatur tijak. Għalli lest. Għatlu lest li taħfer il-daw il-persuni li l-ek kellimni fuqom. Lest. Għatlu malatini dek. Għatfiq. Għalli talba ta' salvazzjoni miħaj. ħafer. Ġit tabib u għallu li l-ek ħanibdlu l-ek il-ward. Grazzi mulej għatlu. Għatlu daġija u ħdejja għalik. Daħlet oħra, faċċata tijaj. Ma bidiċ tajt kelma. Dil-pazjenta għat ma titkellimx u bdiet titbissem. Titaq. Ħares li titaq. Kienet pazjenta ta' ċerta peace. Qawwija ħafna. Titaq. Għatlu mulej ejni. Diġitaw għalik. Ejni mulej kif ħanitlila. Tħares lija. Titaq. U ma tajt xejn. Satejt li tjat tidbissa. Faċċata tiegħi. Għattila, kemm għandek tbissima ħelwa? Thank you, għaltli. Nista' niġi ħdejk. Ejja, għattila, bil-qabt kollha ressaqtila s-siġġu u jien għadni bil-maskra. Ħoġġi ħdejja. Għattila qatt xi darba għallek xi ħadd kemm inti ħelwa u xi tbissima. Le. Għaltli. Għattila kemm intħulija. Anki int. Għaltli. Għaltli ma mdejqa b'dal-pis. Għawija miskina. Għattila, taf li naf kif tista' tniżlu l-pis. Għaltli, kif? Min kollox għamilt. Għamilt ħbib maħħa. U bdejt najdila x'qed nagħmel jien biex fi ftit xhur inżilt 14 kilo. Pis naf xi jfisser u mhux għax niekol ħafna. Veru għaltli, għattilha ħanurik ir-ritratt ta' kif kont u kif jien illum. U mhux li kien għaltli ninżel imqarer baħseb wara 14. Għattratit ngħidlek x'għamilt. U għamilt ħbib maħħa. Tajta numbers, għattila l-ingredienti. Thank you, għaltli. Thank you, ħanamel dak li għattajt li jent. Marret lu raffosta. Il-mulej kollox jinqeda. Għatlu grazzi tal-li kont qawwija għax għal dil-mara kienu kol worth it. Jiġi t-tabib. Inti għalla released. U għatli baħtni ta' tinsix jinadni jem. L-erba, il-ħamis, il-ġimma, il-sibt, il-ħadd, it-tnejn jibatu għom kolla u jinnibqem. Għatli batni ta' għattila proset, kemet nuhu pjaċir li fiq. Għattila ma minti se titlaqa bel ma tiġi ħdejja u najdu talba fl-imkien ta' ejfa għatli niġi. Tejni dek għattila. Nifsa tiġi aħjar u t-nirringrazzja l-Alla. Imbirkin dawk li bil-fidi u l-perseveranza u l-paċenzja jgżbur wedit.
tini dejjek b'drib. Għattila tħobbu l-Ġesu. Hija għalli, temmelli u binalla l-ħaj. Iva għalli. Għattila trid taċċettaħ bħala s-sit tiegħek. Għatta tafx tfisser jekk tagħmel hekk. Le. Għattila jfisser li llum mhux biss ħatoħroġ mill-isptar, imma ħatoħroġ mill-abbissi tal-infern. Għattila xillum, għattila jekk titlob miegħi u taċċetta l-Sidna Ġesu Kristu f'qalbek u taħfer. Għattila kieku tmut illum, taraw iċċalla, trid, iva, irrid. U bdejna nitolbu. Ħafret, għalet it-talba ta' salvazzjoni. Għatlu missier, nirringrazzjak tal-li fejjaq tal-dil-mara. U jien kont għadni hemm. Nirringrazzjak tal-li ħriġta. Għajt warajja, jekk temmen, għalet kollox. Bil-maħfra b'kollox, għatlu grazzi tal-li laqajtni ma dal-mara mulej. Bil-grazzja tijak. Nistana għanqek, għannaqta, bista, tajta numbers li jemżon, tlan sallimlek. Bye! Bye! Tilqet. Jiġi ieħor, ħdejja. Għatlu mulej, inti għaw batni. Di mux kombinazzjoni dejdu bin-nefs. Biex nilħaq il-dawn nis kollha x'inti ftakart fihom. Jiġi ieħor. Telefon ma kull kelma ħaqlem u ħaqlaw u tal-fuq u tal-misfel għattax ġija ħdejja. Niftaħ il-portiera. Għatlu hello. Hello, għalli, tek bżon xi ħaġa, kien nirringrazzjak. Der li b'xi mod kien tuli. Għalli ma nafx għal xiex qiegħata għax ħassejtu ġieħa u n-naħa tal-pulmur mal-qalb. U jiġu t-tobba fil-ħodu. Għalqu l-portiera. Telqu kollha. Fetaħ il-portiera. ħares lejja jneħ imbirqa u x-xukjat. Għatlu ġara. Għalli għadu kif kelli sentenza ta' mewt. Għatlu għaliex. Għalli għadhom kif qalu li dalu ġieħ li għandi huwa kanser. Għalli għadhom kif qalu li ma jistawx joperawni għax fejn qiegħed delikat. Għalli daqshekk jien. Mejjed. U beda jibki. Neħejt il-maskra, mort bil-qeda fuq is-sodda tiegħu. Għatlu taħseb int li mejjed. Għatlu xi darba jien u int. Mhux int biss, kulħadd irid imut. Għatlu minn ħaġa u minn oħra u jibki. Kif se ngħidil tal-familja? Kif se ngħidil li jidi? Għatlu kulħadd irid imut. Għatlu ma tafxini id-domanda mhux il-mewt. Kif ħatmut meta tiġi quddiem Alla. Għatlu inti ħatmur quddiem Alla tiftakar li ħaqtila u ħaqqem fuq niżel. Alla ġaqqas inkun naf li qed nidaj. Qas inkun naf. Għatlu ma issa taf għax qed niġbidlek l-attenzjoni. Għatlu trid tindem. Ħalli l-moment li l-Alla jsejjaħlek inti tkun nadif quddiemu. Għatlu għax aħna nistgħu mmorru l-ġenna bis-saħħa ta' Kristu dak li għamel. Għatlu ma jekk ma nagħmlu xejn ma naċċettawx bħala s-sitt tagħna hemmhekk kun l-armewt. Għatlu mhux il-kanser tiħbi. Imma l-armewt huwa li tmut mingħajr Kristu. Ħares lejja jibki u bdejt nibki miegħu. Ħassejt għalih. Għax il-mulej tagħna għandu kompassjoni. U batlu jdejh. U għatlu dil-ġurnata li inti taħseb hija l-agħar ġurnata ta' ħajtek, il-ġurnata li kellek sentenza ta' mewt, hija l-isbaħ ġurnata ta' ħajtek. Għax ħajkollok il-ħajja
u l-ħajja ta' dejjem fi Kristu. Ħares lejja b'dik il-ħarsa. Lest li tindem? Lest. Beda jindem u li jaffir li kemm il-darba semmejtek. U ma nkunx naf li qed insemmik fix-xejn. Aħfir li Ġesu. Naċċettak bħala s-sit. Salvator tiegħi. Tini l-għajnuna mulej. Biex ngħaddi minn din il-fażi u għajnuna l-familja. Naħfer. Daw kollha l-weġġawni. Grazzi mulej tal-li ftaħt li l-biex tal-ġenna aħfir li mulej. Emnuni ngħidilkom promise, jiena tlabt il-Alla li ngħidilkom il-verità. Aqqas għaddew 5 minutes. Naħseb 4 minutes. Jiġi tabib u qallu ħanibatu kid-darax m'hemm nistgħu nagħmlu. Jippakja kollox 4 minuti, 5 minuti wara li għadna talba ta' salvazzjoni. Ċaw qalli. Ħadd in-number tiegħu u qed nibatlu WhatsApp fejqan tal-cancers, fejqan tal-impossibbli. Għatlu mulej, kemm minn kbir. Kien kollu wertit li jnaqjataw u jiġi li ieħor u jgħidli Temex, da kollha ħmrijiet. Le, f'isem Ġesu Kristu. Jiena qiegħda għal skop. L-iskop ta' ħajti huwa li nallem il-kelma tal-Alla u nsirna fil-mulej biex insalva jien u l-oħrajn. Grazzi mulej. Grazzi Ġesu tal-li għettejni. U grazzi mulej tal-li nżomm sod fit-tentazzjoni tal-għadu. Għax jivinti tajdinna biex nżommu għajdejna fuqek. Fil-maltemp, ftakart mulej Ġesu li inti kont meta d-disċipli qalulek Ġesu. Ġesu, għamel xi ħaġa x'ħanerqu. U kien li sikket il-maltemp u qallu peace be with you. U ħassejtu l-mulej jgħid li paċi, paċi. L-aħwa jiġi dal-persuna li ma jemmen f'xejn. Għatrajtu l-Alla? Għatrajtu l-Alla? Xe provattini li jata? L-eżisti. Ġejt laqa. Nalaqajnija. L-aħwa. Tafu li minn is-sen ikdeb għax jiena tlabt li ngħidilkom il-verità. I had a vision. U nara l-Ġesu. Min hawnhekk l-isfel miexi. Sandli kannella u d-dettal ta' saqajh kienu tant ċari li stajt nara l-kulur tal-ġilda tiegħu samranija. Anka l-pil stajt nara ħara kemm kien ċar. Tunika bajda biċ-ċinturin l-isfel. ċinturin isu bħal tal-patrijiet, miexi hekk. Narah miexi hekk. Bħal papa li kun ċert li jekk għandu ibnu warajh biex ma jintiliflux, jiċċekkja li ibnu qed jimxi warajh. Miexi qudiemi, ħassejt fl-ispirtu tiegħi li Ġesu qiegħed jiċċekkja li jien qed nimxi warajh. U nisma' l-vuċi tal-Alla jgħidli, kun żgur li tibqa' miexja warajja għax jien il-verità u l-ħajja u ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi u hemm minn qudiemi. Il-mulej tagħna huwa ħaj. Il-mulej tagħna jenkareġjana kontinwament għax anke jekk l-għadu jipprova jakkisna. Imma l-mulej jippermetti ċerti affarijiet imma ma jħallix li aħna nerqu jekk ikonna vera qalbna lih. U għalhekk illum li se nagħmel huwa f'dan il-ftit ħin li għandi mill-esperjenza tiegħi sentikom 10 punti li jien tallimt li jistgħu jgħinuna biex meta nkunu qegħdin insuqu l-vapur it-tmun naslu sal-art imweda.
Mela l-ewwel waħda diġà għattilkom l-aħwa. Min jixtieq jiktibhom, you're very welcome. Għax il-mulej joħroġ testimonjanza mit-test. Mela l-ewwel waħda diġà għattilkom fidi u perseveranza. Dawn huma l-ingredjenti li nibqgħu against all odds anke jekk l-affarijiet jidhru koroħ bil-fidi u bil-perseveranza. Faċli? Le mhijiex. U naħseb l-iktar punt fl-esperjenza li jien għamilt l-isptar li kien diffiċli għalija fejn rid veru nipprattika u l-fidi u l-paċenzja u l-perseveranza kien il-ħadd fil-għodu. Meta nirċievi messaġġ u qalli it-tifel il-kbir jgħat l-isptar. Daħal Disneyland mhux ta' Franza tal-isptar bl-istess kondizzjoni. Dak il-ħin insejt li kelli neħħejt il-masri kollha u għattilhom irrid imur. Għattilhom irrid imur. Qalu li ħadd irriskja. Qalu li għax inti qiegħda observation ward. Qiegħda taħt l-osservazzjoni tagħna. Għattilhom mela ġibu li wheelchair. Għax kien hemm ħafna bot mill-observation ward għal Disneyland. Qalu li wheelchair m'għandniex. Trom tinkwetawx. Nifs, qed nipprova nirkupra, immur bil-mixi. Ħattilhom l-imħabba tal-missier kemm kbira, bħal l-imħabba tal-hom kemm kbira. Għattilhom tuni ċans ħammur norqod miegħu. Le, qalu li ma tarax. Qalu li jekk jaqalalek xi ħaġa int, min se jieħu ħsiebek f'Disneyland? Hemmhekk għat-tfal, tittarġa tiġi hawn. Għattilhom irqad birqat mhux xorta norqod hemm għax kien hemm sodda ħdeh. No, qalu li jonkella iffirmanna u tmur kontra l-protokoll tal-isptar. Jiena żgur minix it-tip li nagħmel affarijiet kontra l-protokoll għax dejjem irrispettajt ir-regoli tal-ħajja anka tal-gvern, u għattilhom le, kontra l-protokoll tal-isptar. Le. U faċli l-aħwa li meta tkun fil-panik tal-maltemp, Ġesu għamel xi ħaġa ħanerqu. Faċli tieħu deċiżjonijiet impulsivi ta' malajr. Eżif kieku jien mort norqod ħdej it-tifel. Kont nagħmel xi ħaġa speċjali. Kont infejqu għax irqad ħdejh. Ara kemm il-bniedem ikun imqarraq meta jemmen li hu jista' jagħmel xi ħaġa hu personali biex isolvi l-problema. U dak il-ħin kelli nipprattika l-perseveranza u l-fidi. Għatlu malej. L-tifel ħanħallih f'dejk. Dak il-ħin ċekkjaw li l-pressjoni li dejjem kienet tajba kien il-ħadd. Kont ili hemm mill-erba' u telat li mola smewwiet. Qalu li xiġralek? Għattilhom daħal it-tifel l-isptar. Qalu li mhux tab xejn il-pressjoni telatlek. Fin-natural qegħdin ġo ġisem, qalbi bdiet tħabbat 6-6. Għattilhom semmu naraħ. Qalu li satej oħra jerġa' jmissek l-intravenous u mbagħad jerġa' jmissek bil-lejl. Trom satej oħra ħankun hawn. Nitlaq kif kont. Il-ħadd. Immur ħdejt ċużajja. Nixal il-mobile. Kien il-ħin tal-praises. Il-ħadd fil-għodu. Kienet jiprit kadwejn. U jienu ġużajja. Jien bin-nifs u l-istess, l-intravenous l-istess kollox. Xaltlu fulon f'Disneyland. U nisma l-kelma talla. U nisimaw il-praises. Vera ġo? U nfaħru l-mulej. Vera ġo? Għadna nisimaw. Infaħru l-mulej. Nirringrazzjaw li aħna nfejqa. Xinspiċċa l-kelma naqbat il-journal, għax ħadd il-journal miegħi id-devotional ta' kuljum. U kif kont naqra d-devotional tal-ġurnata kif namlu fil-għodu d-dar. Naqra lu d-devotional biex insaħħu. U jien
fija. Għatlu ibni kontra qalbi se jkolli mmur għax imissni id-drip u l-intravenous. Għatlu imma narġa' niġi ta' tista' timmaġina kif ħassejt nixin kelli nitlaq. U r-raġel kellu jorqot miegħu xi ħadd mill-parent bil-fors. Parent jew jien jew u żgħir ma' nies. Nirringrazzja l-Alla li jenuna ħafna l-aħwa. Għax rid imur l-iskola, homeworks, basktijiet, etc. Lunch. M'għandix għalfejn nsemmihom min huma l-aħwa jafu kemm jenuna u ngħidilkom grazzi. Għax mingħajr l-għajnuna tal-aħwa ma konniex nagħmluha. Jieħduli l-iskola, jagħmlulu l-lunch, imorru għalih l-iskola. Aħna jieni ma nifilħux iżjed. Lill-Alla nirringrazzjah u nibqa' it-tieni punt fixing my eyes on Jesus. U t-tielet punt li jien esperjenzajt b'qawwa huwa li bqajt niftakar li l-mulej jgħidilna jiena qatt mu ħanħallikom waħedkom. I will never leave you, nor forsake you. Għatlu mulej, inti taf kemm inħobbu l-ibni. Dak biċċa minn demmi. Ma kienx biżejjed li għadni nipprova nirkupra jien. Ma jimpurtax. Għatlu ħallih jipprovani l-għadu. Għatlu ma naf li toħroġna 2 rebbiħin. U dak jgħid li temenx għax kull lejl jiġi hemm, dejjem l-istess wieħed. It-timbru. Infaħrek mulej. Nirringrazzjak. Xi aħwa tawni l-headphones żgħar naf x'għidulhom. Nisma' l-praises bil-lejl li ma norqodx ma tistax torqod. Dak l-istorbju tal-pulmun, dak is-sola kulħadd terribli. Nisma' l-praises u nirringrazzjak. U issa nifhemmu lej Ġesu x'jiġifieri when you praise in the storm. U issa nifhemmu lej x'jiġifieri meta ikun hemm xi aħwa li unfortunately ħafna aħwa jnuna. Imma ssib xi aħwa li jgħidulek immara bħalma ġralu Pawlu, tiftakru San Pawl, meta ġie Malta u beda jxandar u għal-bidu qalu dan salva mill-arqa, imma x'ingidmitu l-lifa, qalu dan huwa ħażin wisq dar raġel biex 2 arqa u gidmitu bil-valenu u stennew li se jmut sobtu u bl-istess mod waħda pneumonia u t-tifel daħal ukoll l-isptar. Għamil xi ħaġa ħażina, issib min jgħidlek fetħu l-bibien x'bieb tiftaħ. Tirringrazzja l-Alla kontinu il-fidi s-saħħaħa bħal meta tgħaddi min-nar u meta tkun taf fin-nar it-ċurkett kemmu veru, reali u taddeb. U dak il-ħin ftakart fl-esperjenza ta' Mixek, Xedrek u Abednego meta daħluhom fil-forn bin-nar da kollu għax ma rridux jaduraw Alla falz imma rridu jżommu it-tifħir u jaduraw lill-Alla veru ta' Ġakob. U raw 4 fil-forn għax Ġesu nnifsu kien magħhom u ma naħrqux. U għalhekk il-kelma tal-Alla tgħidlek fi Iżajja. Ejja morru hemm l-aħwa, morru Iżajja. Ħalli nsib l-iskrittura li tajt dan il-kliem. Iżajja 43 vers 2. 43 it-tieni vers jgħid hekk. Anke jekk tgħaddi mill-ilma int tiegħi, jien miegħek, jekk taqsam ix-xmajjar ma terqux. Anke jekk tgħaddi min-nar ma tinħaraqx u l-fjamma ma tiblakx. Nirringrazzjak mulej li anke jekk għaddejja minn dan l-storm, minn dan il-maltemp, minn dar in-nar,
inti toħroġni. Palma jgħid is-Psalm 91, anke jekk tiġi marda li ġib herba fl-ofsinar, għax dak il-ħin herba bdejt inħoss fil-familja, wieħed għand in-nies, liħor jien, wieħed l-isptar, jien l-isptar. Imma lejk, id-deni ma jersaqx għax tarka u kurazza hija l-fedelta tiegħi. Ġesu, dan huwa l-mument li viżavi t-tentazzjoni tal-għadu. U l-aħwa ngħidilkom ukoll li tbikimt għax propju ħadima minn għalih l-għadu, għax propju ġurnata qabel ma tħalt l-isptar. Tkellimt ma' persuna u qalt li mhux veru l-fejqan għallum. U jiena għattila, oħt, x'inti tajt? Int ma fieċ. Qalt li, eżifet fidani, għax ġieli kelli affarijiet oħra qabel, fil-fatt ħanajdilkom x'ġara. Kontili sentej imbati minn problema tal-morliti, terribli biex tagħmel l-affarijiet tiegħek. Terribli ma nixtieqa fuq l-ebda għadu. Int ma fieċ. Mhux veru il-fejqan fiżiku, fejqan spiritwali. Tra x'inti tajt? Di ġurnata qabel ma mort l-isptar għax tentazzjonijiet kelli l-emmulaw, ġol word barra mill-word. Il-kelma talla tajt. Itolbu dak kollu li tridu fismi u jiena talkom. Għattila dik hija spiritwali. Iva għalt li, tila, kju spiritwali għal xiex kellu jmut? Għal ħelsin biss. Dak kollu li tridu saqsuni fismi. Għattila jiena anka missieri, anka familti, insaqsijom għal xi ħaġa mill-ewwel jiġu biha. Aħna li aħna nisħżina jgħid il-mulej ukoll tafu għot jittajb, tagħtu għot jittajba. Il-uliedkom, aħseb wara jien il-missier li hu fis-sema x'nafnatikom. Għattra titqarraq xoħt, ma tafx intajt. Il-mint ma fiex. Tentazzjoni. Waqt li kont qiegħda l-isptar niftakar f'dak li qalt li, dak jiġri warajja, idur u jgħid li temmix. U niklejmi għal-wediet li huma iva u ammen tal-kelma talla li jien u ibna ħanoħorġu rebbiħin no matter what. Nirċievi messaġġ. U 2 jiġu tobba. U qalu li se nibatuk id-dar. Għalu li il-rizultati qed joħorġu hawnhekk juruna li laqqas biss għandek traċċa ta' azma. Lanqas 1%. Released. Tista' tmur id-dar. Inżilt dejibni. Kien hemm missieru miegħu. Ħanara kif inhu. Kolni titqib u mbarat. Kont isni minn daw tal-babies hekk bl-isem. Immur, ħanara kif inhu. U qalu li stejqer sewwa u qalu li qed nistennew ir-riżultat tad-dem. Għax jekk ir-riżultat tad-dem tajjeb ikun tajjeb, ħajibatu. Grazzi mulej. Nasal id-dar jien qablu. Qalu li mhux wajs li toqgħod ħdejh mill-isptar. Naturalment kif jafu huma hux. Nasal id-dar, nfaħħar l-Alla, nirringrazzja l-Alla, għal-kubtejja li rġajt rajt id-dar. Waħdi, għax ir-raġel kien qiegħed mat-tifel u l-ieħor kien qiegħed l-iskola. Nirringrazzja l-ħanin Alla ta' dak kollu li għamel miegħi u li ħarriġni rebbieħa. U realizzajt li anka l-problema tal-morliti marletli. Wara sentej, anka operazzjoni mort għamiltu għal xej. U għal daw kollha li għajdulek mhux il-mediċina fejqitek. Kieku l-mediċina, meta s-sena l-oħra għamilt l-operation, għaliex bqajt l-istess problema? Iva vera l-mediċina għenet ħadd l-antibiotics. Imma
Għaliex 30% ta' dawk li kollhom in-pneumonia imutu? U jiena għajt inferfer? Nirċivi messaġġ waqt li qed nirringrazzja l-Alla u l-persuna qiegħda hawnhekk u ma taf xejn fuq dak li għaddejt jien qed tismagħha llum l-ewwel darba. U dan il-messaġġ għalli hekk. Għalt li kelli ħolma fuqek. Pastor, rajtek fl-ispirtu. Rajtek sabiħa fl-ispirtu u il-mulet jgħidek dan il-kliem. Inti żammejt sot fil-prova. Inti żammejt il-fidi tiegħek fil-maltemp. Il-mulejra kollox. Inti sabiħa fih, righteous, u issa għallek irċievi il-wedit. Dawn il-persuna li batet li dan il-messaġġ. Għatlu mulejk minn kbir. Tfejjaqni minn infezzjoni fil-pulmun dak il-mod. Tfejjaqni mill-lazma laqqas traċċa. U what was unexpected meta mmur fit-toilet nagħmel l-affarijiet tiegħi. Normali. Għatlu għajsi. Isset nifhem. Għalfejn inti permettejt li ngħaddi minn dak kollu. Immaġinaw l-aħwa. Provaw ħudu n-nifs u ma tistax issib in-nifs. Isset nifhem li jint biss in-nifs tal-ħajja. Għax mingħajrek m'għandniex ħajja. Għatlu n-nies tad-dinja fuq min qed jibbażaw meta għalalhom dak li għalalhom. U bdejt nikteb. Bdejt nikteb dak li fl-esperjenza tiegħi tallimt li aħna rridu nagħmlu biex inżommu sod fil-maltemp u biex ma niġġudikaw lil ħadd. Anka fil-kelma tal-Alla naraw li d-disċipli li kienu jgħixu ma' Ġesu meta raw lill-lama saqsewh, ġudikawh. Dan għaliex hu għama? Dan għaliex għamel dnupu? Jew għamlu dnub il-ġenituri tiegħu? Dawn nies li jgħixu ma' Ġesu, aħseb wara aħna. Qabes il-mulej u qallhom dan huwa għama. La, għax dinebu. U lanqas għax dimbu il-ġenituri tiegħu. Ġwanni 9 qed nikkwota minn 2 sa 3. Imma biex l-emil ta' Alla jidher fih. U fejqu. Għatlu grazzi mulej li inti għadek l-istess. Palma kont 2000 sanilu l-lum permezz tal-ispirtu ta' Alla li jgħix fina. Li inti permettejt dik it-trauma u dak il-maltemp kollu li għaddejna jenu l-familja biex il-glorja tal-Alla toħroġ minna. U biex meta nagħlmu il-kelma tal-Alla ma nagħlmux sempliċiment bil-paroli għax kulħadd jaf ikanta meta l-affarijiet ikunu tajbin. Imma kif tista' tkanta meta tkun bil-maskra, meta tkun bla saħħa, meta tkun bla nifs, u tibqa tikklejm l-wediet u to God be all the glory minix qed niftaħar fiha nnifsi, qed niftaħar biss fil-mulej, bħalma Pawlu ftaħar fil-mulej meta qal jiena għaddejt mis-swat, jiena għaddejt minn ħabs għall-Alla, ma niftaħarx fiha nnifsi, imma Pawlu qal imitaw lili hekk kif jien nimita lil Kristu. Mhux biex jieħu l-glorja hu. Pawlu wkoll qallu lil-mulej 3 darbiet talab. 3 darbiet talbu biex dik ix-xewka li kellu titneħħa minn fuqu. Imma l-kelma tal-Alla tafx qallu il-mulej il-grazzja tiegħi hi biżejjed. U dak il-ħin ftakart anka meta kont l-isptar u dak jittantani bil-nuqqas ta' fidi ta' u billi prova jikkrea li d-dubju ta' miskin b'xej iżjed għax jiena fimtlu ġieħ tiegħu għax bdejt inħares lejh bajnej ta' Kristu. Ħabbejtu bajnej ta' Kristu u tħassartu wkoll
u provajt naddilu l-kelma. U meta provaj, laħwa ngħidilkom li ktibt tiegħi qraħ, u meta prova jiġi ħdejja jgħidli xi ħaġa tlu jipporta ma tkellimniex fuq da suġġett. Għax ħassejt l-Ispirtu tal-Alla jgħidli ħalli lili. Tagħmel xejn iżjed int. Ma rridx joqgħod tisaqsini ħafna domandi u noqogħdu d-debate bħal ta' xarabanku l-popolin. Laħwa, xi ħaġa laqtitu. Żerrja żgur laqtitu. Għax dan il-persuna huwa l-unika persuna li minn xħin tlaqt mill-isptar li huwa nhar it-tnejn. Sal-lum, l-lum sibt, ikkuntatjani kuljum. Kellimni fuq Facebook kuljum. L-unika persona. U nirrispondi ħlura. U nurriħ l-imħabba. U l-Gordon għatlu. Dan ir-raġel qed jittestja l-frott. Għax mhux dak li ngħidu importanti, iktib raħ, jafx fih, bnidem ta' skola. Imma jittestjani. U kuljum nitlob għalih li dik iż-żerrija li nibtet f'qalbu. Naraw il-frott. U qabel ma tlaqtatlu lilek ħanarawk. Mana. U għatlu mulej anka jkun fl-aħħar nifs ta' ħajtu. Jiftakar fija u ġab iż-żejjed biex jgħatlek. U jindem. Wow, għatlu mulej xin kont id-dar. Kemm għamilt affarijiet kbar. Kemm ħabbejtu l-poplu tiegħek. Li batni hemm biex nilħaq nies li żgur kieku ma ġarax dak li ġara ma stajx nilħaq. Speċjalment illum fl-aħħar ta' żminijiet. U ħanajdilkom iktar x'tallimt. Mela jien qed nagħtikom il-punti għal min qed jiktibhom. L-ewwel, fidi u perseveranza fil-maltemp. It-tieni, we fix our eyes only on Jesus bħalma qalli imxi warajja għax jinbiss it-triq. It-tielet, kif għattilkom niftakru li Ġesu qatt ma jħallina and he will never forsake us u nemnuha bla dubju anka f'atmosfera ta' dubju fid-dinja. Ir-raba waħda hija importanti, please, underlined, li niftakru li meta bniedem jgħaddim il-maltemp jista' jkun ta' saħħa, jista' jkun problemi ta' relazzjoni, jista' jkunu affarijiet ora, inkwiet. Dan li bniedem, anke Kristjan ikun għaddej minnu, mhuwiex il-mod li Alla qiegħed jagħtih xi punishment tal-li għamel xi ħaġa ħażina. L-aħwa, ejja nsiru nafu l-mulej. Il-mulej ma jagħtix punishments f'did dinja biex jallimna xi ħaġa. L-aħwa, ejja nbirku lil persuna li għaddejja mill-maltemp. Ejja nitolbu għalih jew għaliha. Nkunu fidi għax it-talb tal-aħwa jinħassejtu. It-talb tal-aħwa għamel differenza miegħi meta jiena kont qed nereq f'dak il-maltemp. Imma l-mulej rrid idejja u tajtielu. Tajtielu. Anka fl-iktar momenti jibsin tat-tifel kienet l-iktar waħdi jibsa lija. Għax intom tafu li t-tfal huma mal-qalb. Mal-qalb. Tallimt ukoll l-importanti ħafna. Punt number 5. Li rridu niftaklu li l-mulej jutilizza kull opportunità, anke opportunità negattiva, mhix xi ħaġa sabiħa, biex il-grazzja t'Alla toħroġ minna. Ejjew niftakru meta miet Lażru, meta mar 4 ijiem tard, ma kien tard xejn għax jiġi ħin li tibda tgħid meta se noħroġ minn hawn. Jiġi ħin li tibda tħossok li qatt ma toħroġ minn hawn. L-iktar waħda diffiċli kienet il-lejl, 4 ijiem, 5, 6 ma norqodx, anke li ma torqodx biss ukoll tajja fin-natural, aħseb wara b'dak il-mediċina u bil-kundizzjoni li jkollok. L-aħwa f'dik
it-trauma tibqa' tiftakar li l-mulej qiegħda b'kull opportunità biex il-glorja tiegħu toħroġ minnha. Ejja niftakru f'Lażru meta qajmu mill-mewt, anke jekk kien mejjed, allura ejjew ikollna paċenzja mhux nistennew li mill-ewwel il-weda tittara immedjat u jekk ma narajx immedjat ifisser mela Alla mhux vera jfejjaq. No! Perseveranza, hemm il-firtu fl-istennija. Il-mulej ma kienx impulsiv, il-mulej stenna l-wediet, il-mulej obda lil-mulej against all odds. Mhux li rrid jien għallu mulej imma li trid int. U s-sitt punt huwa il-mulej ħallina ngħaddu mill-maltemp bħal dik is-siġra li tikber iktar b'saħħitha meta tirreżisti ir-riħ u l-maltemp. Jekk dik is-siġra tibqa' soda viżavi dak kollu li jiġi, jirrifletti l-siġra hija soda. U l-mulej iridna nkunu bħal dik is-siġra li nkunu sodi fil-maltemp ħalli u jara aħna kemm veru inħobbuh. Aħna kemm veru nibqgħu sħaħ fih u mhux naqtaw qalbna għax tgħaddi l-ewwel riħ jew riefnu. L-aħwa, is-seba' punt, tagħmlux deċiżjonijiet impulsivi fil-maltemp. Għax kieku jien għamilt deċiżjoni impulsiva u iffirmajtilhom biex nitlaq il-barra ħammur ħdejn it-tifel, kont nirriskja is-saħħa tiegħi. Irridu nikkoperaw, anke mat-tobba jekk hemm bżonn li l-mulej jinqeda bihom for a purpose. Irridu nibqgħu fistennija u nagħmlu l-affarijiet sew, għax wieħed mill-iżbalji l-aħwa li bniedem jagħmel huwa meta jaġġel. L-aġla żejda qatt m'għamlet nies. U ma nibqgħux sejrin imma li nistenna 20 sena. Ili nistenna 30 sena. Faċli mhijiex. Il-mulej 30 sena kien dam jistenna biex jibda il-ministeru tiegħu għax ikonna żelu u għaġla kbira biex nagħmlu dak li rridu. Ġesu, binalla l-ħaj, 30 sena stenna biex jibda jxandar. X'nippretendu li aħna eċċezzjoni? Ma naġlux mulej. U għax inna nisimgħu profesiji. Inna nisimgħu kemm se jdumu jgħidulna meta ħanarawhom il-wediet. Il-wediet narawhom meta jrid Alla. In his timing. U fil-fatt nixtieq nikkwotralkom skrittura li hija sibta interessanti minn Ħabakuk, ma tantx nikkwotawh 2-3 li għajdilna għax id-dera sseħħ meta jkun waqta tistenna sa ma temm u ma tqarraqx. Jekk hija ddum ma tasal, stennija għax tiġi żgur ma tiddawwarx ma tasal. Il-kelma tiġi żgur underlined hija dik is-sigriet li aħna jrid ikollna meta nimxu fil-fidi. Tiġi żgur għax il-mulej qal li ġej u ġej. Intom jekk xi ħadd iħobbkom, xi ħadd tal-familja, ommok, missierek, ħutek, jgħidlek stennini hawn, forsi jdawwar milli jiġi, jew il dak libnek, l-om tgħidlu stennini hawn. Jiena dalwaqt ġejja. U t-tifel jgħid kemm ħaddu ma tiġi l-mami. Taħseb li jiena min nistenzhom il-kelma ħalleh waħdu. Anke jekk niddawwar fi xi ftit għax forsi ċirkostanzi tawni li niddawwar xi ftit, imur inżomm il-kelma. Jien aħna nies ħżiena, inżommu l-kelma. Aħseb wara l-mulej li hu fis-sema kemm iżomm il-kelma. Tiġi l-weda, żommu mal-weda u mhux biss taraw dak li intom tlabtu għax jiena tlabt biex noħroġ mill-isptar ħalli jfejjaqni mill-pulmun. Le, mhux dik biss tani, iżjed. Iżjed 10 l-fidi. Is-salm ejja nikkwotalkom l-aħħar ftit 46 vers 1 jgħidilna li għandna nirreżistu. Għanna nirreżistu dawk il-vuċijiet li jgħidulna temmem f'xejn u jaqtawlek qalbek. Resist, kunu reżiljenti. Punti ieħor importanti, kunu reżiljenti. Għaliex jekk ma nirreżistux faċli naqgħu u nintilfu. Il-kelma tal-Alla turina wkoll
illi rridu niftakru biex qatt ma nitilfu l-fidi. Biex niftakru li l-grazzja tal-Alla hija dejjem magħna u niftakru li l-mulej huwa veritier. U jekk inti tibqa' sal-aħħar il-prova tara. U se nispiċċa kif bdejtilkom fil-bidu. Il-bniedem tal-Alla, mhux il-bniedem tad-dinja, il-bniedem tad-dinja x-xitani ħallih kwiet. Ħalli ma jkollix għalfejn jdur l-Alla xi qalalu xi ħaġa, iħallih b'saħħtu, ħallih tajjeb, no problem. Il-bniedem tal-Alla jgħaddi minn ħafna provi, kif għattilkom fil-bidu, imma minnhom il-mulej joħroġna kollha b'kundizzjoni li nagħmlu dawn il-punti li għattilkom. Se nerġa' nirrepetihom tal-aħħar u nitolbu għal min forsi ma rnexxilux jiktibhom kollha. L-ewwel punt, nibqgħu bil-fidi u l-perseveranza against all odds, il-paċenzja. Inżommu għajnejna fuq Ġesu fuq il-wediet. It-tielet, niftakru li l-mulej huwa dejjem magħna u qatt ma jħallina. Ir-raba u importanti li nkunu nafu li fil-maltemp il-mulej mhuwiex qed jagħtina xi punishment, jippermetti ħal skop biex jirraffinana, jkun jaf aħna kemm veru nħobbuh. 5 punt irridu niftakru li l-mulej jutilizza kull opportunità biex il-grazzja tiegħu toħroġ. Is-6 punt il-mulej ħallina ngħaddu mill-maltemp bħal dik is-siġra biex tikber b'saħħitha u meta nitkellmu fuq is-siġra u fuq il-frott ikun b'saħħtu biżżejjed għall-ikel. U is-7 punt ma nagħmlux deċiżjonijiet impulsivi għax ma narawx dak li rridu aħna mill-ewwel. Irridu nafdaw il-mulej anke f'sitwazzjonijiet diffiċilismi. Nafdaw it-timing of the Lord. Anka siġra, anka frott għandha l-ħin tagħha, jekk inti taqtaħħa qabel żmienha ma tkunx tajba l-ikel. Kollox hekk ħalaq il-mulej, kollox hemm staġun, kollox bi żmienu. U mbagħad meta taqtaħħa fi żmienha tkun toma tajba. U l-aħħar żewġ affarijiet niftakru li biżżejjed il-grazzja lina biex nagħmluha fil-maltemp u l-aħħar waħda ma nitalfux il-fidi għax niftakru li kif qal il-mulej stess imxi warajja għax jien biss it-triq, jien biss il-verità, jien biss il-ħajja u ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Nixtieq nirringrazzjakom tal-ismajtuni u nixtieq li nitolbu flimkien. Aħfru li kelli daqxej żgħira leħni ftit maħnuqax bis-side effects tal-inhalers li ħadd għamil li dak l-effett imma naf li jiena infejqa totali kif qalu li diġà it-tobba. U nixtieq hekk li nitolbu flimkien u ngħidulu Mulej Ġesu. Nirringrazzjak tal-li ġibtni hawnhekk. Ħalli nisma' din il-kelma ħajja. Kelma ta' esperjenza, kelma prattika. Mhix kelma sempliċiment fuq ktieb mulej, imma testimonjanza. U t-testimonjanza ħadd ma jista' jmerja għax ngħixuha. Palma inti għext mulej Ġesu din il-ħajja u bdejt il-missier tina l-grazzja mulej li nobduk Lord. Anka fil-maltemp Lord Jesus tina l-grazzja mulej. Li naraw il-wedietu li jkunu paċenzjużi biżżejjed li narawhom. U naraw il-profesiji ġu realtà mulej Ġesu, għax aħna nemnuk mulej. Tina l-grazzja li nibqgħu bil-fidi mulej Ġesu. U tina l-grazzja li anka naħfru lil min jittantana u jweġġana mulej Ġesu bħalma wara kollox firtint fuq is-salib. Nixtieq nirringrazzjak mulej Ġesu anka ta' dawn l-aħwa li forsi ma jiġux magħna u forsi qed jisimgħu l-ewwel darba dit-testimonjanza. Fejn ngħidilhom iva importanti ħafna li bħalmat lil dawk il-pazjenti li kienu ħdejja fl-isptar. Trid taċċetta l-Ġesu bħala s-sit u salvatur tiegħek. Anke jekk kien għaddejt minn esperjenza jibsa li forsi kont żgħiru tlift il-ġenituri tiegħek u kont waħdek u kont abbużata jew abbużat u saqsejt fejn int. Il-mulej u Alla li jara. Il-mulej tagħna l-grazzja li permezz tal-passjoni ħarxa tiegħu tagħna ħajja eterna ferħ. Imma rridu nieqfu nirrabjaw lej Alla. Irridu nieqfu nirrabjaw lej dak li tagħna l-opportunità ta' ħajja sabiħa. Nirrabjaw lej ix-xitan li huwa f'din id-dinja jittantana u kattiv u ndawru ħarsitna lej Ġesu Kristu. U għalhekk nistiednek lilek li qiegħed hawn. U forsi m'intix qiegħed hawn, forsi qed tismani biss, issofri waħdek id-dar.
li taċċetta l-Ġesu bħala s-Sid u s-Salvatur tiegħek u ma tagħmilx suwiċidju. U tgħidlu missier, aħfirli tal-li ħsibt fil-mewt. Aħfirli li rrid noqtol li l-nifsi għax ma rajtx assolutament skop għal xi xien qed ngħix. Tini l-arfin tiegħek mulej Ġesu, għallimni int min int. Ejni biex naqra din il-kelma b'revelazzjoni u nifhem li inti missier twajjeb li trid li l-ġid. Jina nemmen fik Ġesu bħala binalla l-ħaj. U nemmen il-passjoni ħarxa tiegħek għamilta lija għalik personali biex ittini ħajja sabiħa fejn nara wiċċek mulej. Iva forsi jekk weġġajt ħafna, mhix faċli, l-iktar waħdi jibsa. Imma mulej għajdlu niddeċidi li naħfer. Lil dawk kollha li weġġawni mulej. Konxjament jew minix konxju ta' dak lu ġieħ. Aħfrilhom mulej berikom. Ħalli l-istess grazzja tingħata lili. U jekk għad verament minn qalbek din it-talba mid-dar tiegħek, illum salvat u minflok il-mewt għandek il-ħajja. U llum nixtieq li niċċelebra. Nixtieq niċċelebra dak li jagħmel miegħi u dak li jagħmel mibni b'prattika. U nixtieqkom kollha tqumu bil-wifqa. Reġija Media għamlu li dik il-kanzunetta let He Did It Again. Intom tafu li inħobb ħafna kanzunetti ta' Sinach. U darba għażil din id-diska partikolari. Għaliex u raġamila. Fil-moment li jina ħsibt li ju għamil ħafna fħajti. Anka ħelisni, anka minn dik l-esperjenza tal-ajruplan għattilkom l-aħħar darba. Il-moment li ħsibt li kien diġa għamil kollox. Raġamil iżjed. Għax il-mulej tana u dejjem lest hemmhekk għalina biex jeħlisna mill-maltemp u li l-maltemp jgħidlu iskot għax jipproteġi n-nies tiegħu. Wara kien ifirħu flimkienu waqt li jinżel l-iskrin. Inkantaw d-diska ferriħa xi hija ġurnata ta' ċelebrazzjoni li qiegħda hawnhekk fostkom narġa' nara wiċċkom u nkunu nista' insaħħaħkom jien bl-esperjenzi tiegħi stess. U ngħidlu malek, grazzi Ġesu, tal-li arġajt għamilta. You did it again. Jekk tiddu tisfnulu għamlu intom Re David kien jisfen bħala rikonoxximent. U nħalli fidejkom, nirringrazzjakom anka ta' kemm il-darba tgħinuni f'dak l-Evanġelu mulej għax anka permezz ta' diska nistgħu nissaħħu flimkien. Ejjew inkantawlu nifirħu flimkien ta' dak li dejjem jagħmel il-mulej. U nollulu wkoll b'ringrazzjament. Grazzi Ġesu. Sura l-xajja b'nja jitkellem in tongues. Xira l-sapara l-xajjara l-sipa kaxxa. Rapa kajjara l-sajjara l-xipa kassata l-xaj. Tfih warġa xalek fil-kas. Norbot kull xkil tal-għadu fissem Ġesu Kristu ma jirnexxiex. U nirringrazzjak illi ħanifirħu flimkien u ħanissimaw din id-diska mulej Ġesu li inti arġajt għamilta. Għax inti Alla kbir. Gordon nitfi il-YouTube, nsellmilhom. Insellem il-YouTube